F'Manuel Island il-Gvern irid sitwazzjoni fejn ikun hemm l-inqas żvilupp possibbli u kemm jista' jkun ftuħ b'kompromess li tkun kuntenta bih il-komunità. Iddikjara dan il-Prim Ministru meta mistoqsi dwar dak li l-Midi qed tipproponi. Li qed ngħid isma' nittama li jista' jinstab kompromess illi Manuel Island jkun pulmun għal dawk l-inħawi, mod li ma jkunx mibni iżejjed li jekk jista' jkun ikun mibni mill-inqas u li jinstab kompromess li jkun tajjeb għal nista dawk l-inħawi. Aħna bħalissa qed nosservaw. L-organizzazzjonijiet miġbura taħt l-għaqda Friends of Manuel Island u s-Sindku tal-Gżira nnifsu ma tantx huma kuntenti bil-pjan li tal-Midi għandhom għal din iż-żona fosthom lukanda u numru ta' stabbilimenti. Is-Sindku tal-Gżira qal li jinsab diżappuntat bil-proposti prinċipalment minħabba li se jirriżultaw f'taħwid oħra ta' ħwienet u spazju kummerċjalizzat. Dwar dan il-Prim Ministru kien ċar kristall. Jien ħankun inekwivoku ngħid li nappoġġja lis-Sindku Konrad Borċmanxe f'dan il-kuntest. Fuq kollox il-Prim Ministru nota kif dan il-każ il-kuntratt inħadem minn gvern preċedenti. Dan huwa deal li sibna feta kompli, jekk kien hemm min skandalizza ruħu fuq l-ammonti tal-ITS, l-ammonti ta' Manuel Island kienu fraction tagħhom, frazzjoni żgħira ħafna tagħhom. Fil-fatt it-trasferiment tal-art f'Tinjew f'Manuel Island lil Midi kien sar għal €345 għal kull metru kwadru footprint biex f'dawn il-postijiet saru qed ikunu proposti proġetti li jrendu l-miljuni iżda li bihom il-komunità tal-madwar ftit li xejn ikkuntenta. Illum il-Gvern beda jħaddem stimi differenti li jagħtu valur akbar lill-proprjetà. Kikun tuża l-istess metodu li l-kumpanija indipendenti Deloitte użat biex inħadem it-trasferiment tal-art għal proġett ta' City Center minn flok l-ITS, il-Gvern kien idaħħal €95 miljun aktar minn Tinje u Manuel Island.